Fl-aħħar 10 snin, ir-Reġistru tal-Avjazzjoni Malti żdied b'500% biex in-numru ta' ajruplani rreġistrati f'Malta bħalissa huwa dak ta' 665. Dan tħabbar mill-Ministru għat-Trasport Aron Farrugia fil-preżenza ta' Chairman Eżekuttiv ta' Transport Malta Joe Buġejja u d-Direttur Ġenerali għad-Direttorat għall-Avjazzjoni Ċivili il-Kaptan Charles Patch. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Sur Buġejja qal li Malta qed turi li hija territorju professjonali u prattiku li qed jattira dejjem aktar kumpaniji barranin. Għalissa bej kumpaniji, bej ajruplani u training reġistrati mal-direttorat tagħna neħendilaw aktar minn 80 kumpanija u kif qed naraw illum sakemm minna il-preparamenti konna 660 u diġà qegħdin 665. Jiġifieri fil-waqt li inħabbru in-numri jerġgħu jinbidlu. Il-Ministru Farrugia spjega li riċetta suċċess f'dan il-qasam hija taħlita ta' reputazzjoni tajba, sostenibilità, effiċjenza u innovazzjoni. Spjega li żieda fin-numru ta' ajruplani reġistrati hija fiha nnifisha sinjal ċar ta' fiduċja min-numru sostanzjali ta' kumpaniji li jaraw lil Malta bħala post fejn jikkonsolidaw u jespandu l-operat tagħhom. Il-Ministru qal li dan it-tip ta' investiment dirett barrani huwa importanti għal Malta għaliex jistimula tkabbir ekonomiku u jipprovdi aktar opportunitajiet ta' xogħol ta' kwalità u għalhekk l-ekonomija Maltija tibqa' reżiljenti. Issa żmien li ġej huwa ta' sfidu wkoll imma deċiżjonijiet importanti li dunietu. Ġifieri li jkollna il-workforce lesta biex tilqa' il-kumpaniji l-ġodda li jersqu lejn Malta imma wkoll fl-istess ħin li nieħdu deċiżjonijiet anke fejn jidħol pereżempju it-trasport u l-green ecological transition li pajjiżna għaddej minna bħalissa. Allura li nsibu il-bilanċ biex nilħqu l-aspettativi tagħna f'din l-industrija filwaqt nirrispettaw ukoll it-tibdil fil-klima u dak kollu li jorbot magħha.